Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Muri Ġesu, raj tajjeb u kompan tal-vjaġġ. Illum inqedu fidejk il-qassisin kollha, l-aktar dawk li għaddejjin minn mument ta' kriżi. Meta s-solitudni tafas fuqhom, meta d-dubju jdalmilhom qalbhom u meta l-għajja tinħass aktar qawwija mit-tama. Int li taf bit-taħbit u bil-feriti tagħhom, ġeddet fihom iċ-ċertezza tal-imħabba tiegħek bla kundizzjonijiet. Għamel li jarfu li mhumiex biss funzjonarji jew eroj solitarji, imma wlied maħbubin, dixxipli umli u eżies u rajja tar-ruħ sostnuti bit-talb tal-poplu tagħhom. Missier twajjeb, għallimna bħala komunità biex nieħdu ħsieb il-qassisin tagħna. Nisimgħuhom bla ma niġġudikawhom, nirringrazzjawhom bla ma nfittxu perfezzjoni, naqsmu magħhom il-missjoni tal-Magħmudija li nxerdu s-saltna bil-kliem u bil-emigh u nakkumpanjawhom il-viċin u permezz ta' talb sinċir. Għamel li nkunu tawens magħhom huma li spiss ikunu tawens magħna. Spiritu Santu, kebbes għal darb'oħra l-qlub tas-saċerdoti tagħna bil-ferħ tal-Vanġelu. Għatihom ħbiberiji li jsaħħuhom, ambjenti ta' sapport fratern, sens ta' umorizmu meta l-affarijiet ma jmorrux kif jixtiequhom. Għamel li qatt ma jitilfu l-fiduċja fik, lanqas il-ferħ jaqdu l-Knisja tiegħek b'qalb umli u ġeneruża. Amen.